Għaddew biss jumejn mir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali u dak li kien fiċ-ċentru nazzjonali jaqdi n-nies sabiex jiġbor il-voti diġà beda jiddetta l-Prim Ministru Robert Abela dwar il-kabinett il-ġdid tal-Ministri. Fil-fatt fuq il-blog tiegħu Neville Gafà illi fl-aperta mill-elezzjoni jaqdi lin-nies fiċ-ċentru nazzjonali Laburista beda diġà jikkmanda l-Prim Ministru dwar min għandu jkun il-Ministru tas-Saħħa il-ġdid. Fi blog ippubblikat kmieni it-tlieta filgħodu Gafà ddikjara li huwa ċar li pajjiżna jeħtieġ Ministru tas-Saħħa ġdid, wieħed li jiffoka fuq il-qasam u mhux moħħu biex jopera fejn fi kliem sempliċi qed jgħid illi Ġotjen Abela għandu jibqa' barra mill-kabinett tal-Ministri. Tantu hekk illi f'post oħra fuq il-blog tiegħu Gafà spjega illi skontu Għawdex ma jiflaħx għal 3 ministri, u ċoe Clint Camilleri, Anton Refalo u Ġotjen Abela, għaliex din ħolqot kaos u disgwit. Dikjarazzjoni oħra ċara illi Ġotjen Abela għandu jibqa' barra. Fl-elezzjoni Abela tela b'miraklu mit-13 il-distrett illi ntrebaħ b'maġġoranza ta' voti mill-Partit Nazzjonalista fejn Alex Borg kaxkar lejn aktar minn 12,000 vot.